Mindu l-gvern daħħal is-servizz ta' child care b'xejn imma 16,800 tifel u tifla taħt l-età ta' 3 snin attendew f'xi wieħed miċ-ċentri għal ħarsien ta' tfal li ssieħbu fl-iskema tal-gvern. Min dan is-servizz ibbenefikaw 21,000 ġeniture, żvela dan il-Prim Ministru Joseph Muscat fl-inawgurazzjoni tal-Lilville Child Care Center fin-Naxxar. Il-Prim Ministru qal li mindu daħlet fis-seħħ l-iskema 4 snin ilu il-Gvern innefaq 63 miljun euro. Sissa hemm 129 ċentru li ddaħlu f'din l-iskema u li 115 minnhom huma privati bħal dak li ġie inawgurat fin-Naxxar. Iċ-ċentru inawgurat il-5 filgħodu sar b'investiment ta' €900,000 u huwa l-ewwel minn sensiela ta' ċentri taħt l-istess isem. Christabel Borg, is-sit taċ-ċentru, spjegat li ċ-ċentri għal ħarsien ta' tfal joffru pedament tajjeb għall-iżvilupp edukattiv u soċjali ta' tfal waqt li joffru sosten għal familji u l-ommijiet li jaħdmu. Din hija brand li ħloqna kollox trademarkjat biex noħduha fuq livell nazzjonali kif ukoll fuq livell internazzjonali barra minn xtutna fis-snin li ġejjin. Qalet li ċ-ċentru huwa uniku u tal-ewwel xorta tiegħu għax jiġbor fih villat sieħ sabiex it-tfal jibdew ħabtu wiċċhom ma' xi realtajiet tal-ħajja. Fejn it-tfal jattendu qegħdin jgħixu ġo ambjent tipiku li għandna fis-soċjetà. Li għandna differenti għalli kull kamra hija għandha xi ħaġa li hemm preżenti fis-soċjetà diġà u kull kamra magħha hemm abbinat karattru li huwa Benny Bunny li huwa karattru li ħloqna speċifikament għal din iċ-child care biex jirrappreżenta nis professjonali differenti li jkun hemm preżenti fis-soċjetà li nintaqgħu magħhom fil-ħajja ta' kuljum. Is-Sinjura Borg qalet li tfal fiċ-ċentru mhux se jkunu jistgħu jużaw apparat teknoloġiku. Ġalli nemmen li llum il-ġurnata it-teknoloġija ġrid bina u tfal ta' bejn 3 xhur u 3 snin inħossu li sakemm at least qegħdin ġo din l-iskola ma jkollhom l-ebda teknoloġija biex ma jkun hemm l-ebda xkil biex it-tfal jistgħu jitgħallmu joħolqu u jilħqu l-iktar ovvjament massimu abilità massima. Jakkumpanja li l-Prim Ministru kien hemm il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo li qal kif investiment bħal dan huwa importanti għal fatt li qed jieħu ħsieb li tfal fl-ewwel 1000 jum tagħhom jiem li huma l-aktar kruċjali għall-iżvilupp ta' tfal. Temm jgħid il-Ministru Bartolo. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.